Daqsina ilu, il-Papa Benedittu 16 ħabbar, il-Knisja ħadd iċċelebra is-sena tal-fidi. Il-Papa ħabbar il-viżjoni tiegħu għal din is-sena flittra apostolika Porta Fidei. Fiha jistqar li sa mill-bidu tal-pontifikat tiegħu kien iħoss il-bżonn li l-insara jiskopru mill-ġdid ir-rigal tal-fidi li jħadnu. Iż-żminijiet inbidlu, jgħid il-Papa, qabel wieħed kien jassumi li l-fidi hija parti integrali mill-ħajja tas-soċjetà, illum dan ma jgħodx. Il-bnedmin tal-lum għat għandhom laċ u l-bżonn li jiltaqgħu mal-persuna tal-Mulej Ġesù. Allura l-Papa qed isseħħ li l-insara kollha biex jiġġeddu fl-imħabba tagħhom lejn il-Mulej Ġesù u din l-istess imħabba timbuthom biex iwasslu l-aħbar it-tajba tal-imħabba t'Alla li bnedmin ħutom. Lil aħħar ta' din l-ittra il-Papa jikteb hekk: Is-sena tal-fidi se tkun ukoll okkażjoni f'waqtha biex inqawwu x-xhieda tagħna tal-imħabba. Bi klim aktar qawwi li minn dejjem jimpenja l-insara, l-Apostol San Ġakbu jistqar: X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurijiex fl-emil tiegħu? Jaqgħu tista' salvah din il-fidi? Jekk hook jew oħtok ikunu arwenin u neqsin mill-ikel ta' kuljum u wieħed minnhom jgħidilhom morru bislim, isħnu u kulu sa tixbgħu bla ma jagħtihom dak li hu meħtieġ għall-ġisem, dan x'jiswa. Hekk ukoll il-fidi, jekk tkun wieħeda u ma jkollix l-emil tkun mejta. Imma xi ħadd jista' jgħid: Inti għandek il-fidi u jiena l-emil, u rini l-fidi tiegħek mingħajr l-emil, u jiena nurik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. Il-fidi mingħajr imħabba ma tagħtix frott, u l-imħabba mingħajr fidi tkun bħal sentiment għaddej inħi kollu mid-dubju. Grazzi għall-fidi nistgħu narfu f'kull min nitlob imħabbitna wiċċ il-Mulej irxoxt. Kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Dan kliemu huwa tbsija li ma rridux ninsewha u stedina dejjiema biex nagħtu lura dik l-imħabba li biha hu jieħu ħsiebna. Hija l-fidi li biha nistgħu narfu l-Kristu u mħabtu li tħeġġiġna ngħinuh kull darba li hu jsir ipproxmu fil-milja ta' ħajjitna. Qawwijin mill-fidi ejjew inħarsu b'tama lejn l-impenn tagħna fid-dinja u nistennew smewwi ġodda u għar ġdida li fihom tama lill-ġustizzja. F'kelma waħda, il-Papa qed ifakkarna li fil-waqt li nżommu f'moħħna li aħna pellegrini fuq din l-art mexjin lejn is-sema pajjiżna, huwa importanti li nixdu għall-fidi tagħna b'impenn lejn dinja aktar ġusta fejn ifqir huwa mod id-dinjità tiegħu u kull bniedem huwa rispettat.